Persuna partikolari rikorrijiet tal-Facebook tistaqsi għaliex mediċina partikolari tiswa 10 darbit iktar f'pajjiżna meta tikkompara mal-istess mediċina fil-Polonja. Post fuq Facebook tgħid li meta kienet f'Wrocław fil-Polonja, din il-persuna kellha tixtri mediċina li normalment tixtri f'pajjiżna hekk kif il-pilloli jispiċċawla. Dawn il-pilloli bl-isem ta' Eżoneta kaxxa ta' 28 jiswew 29.50 fil-waqt li fil-Polonja kaxxa li jkun fija 30 pillola, jiġifieri fija iktar minn dik ta' Malta tiswa biss 3 euro. Dan ifisser li kaxxa li fija żewġ pilloli aktar minn kemm toffri kaxxa li tixtri minn Malta tiswa kważi 10 darbit iktar minn dik fil-Polonja. Wieħed jifhem li l-ħajja fil-Polonja jirħas minn dik f'pajjiżna iżda kumment wara li ieħor taħt l-istess post fuq Facebook wera biċ-ċar kif ħadd ma jista' jifhem għaliex l-istess prodott ikun daqshekk ogħla f'pajjiżna. Dan hekk kif wieħed jista' jixtri 10 kaxxi pilloli mill-Polonja bl-istess prezz u magħhom jieħu 20 pillola żejda wkoll. Persuna oħra qalet li xtrat mediċini mill-Italja minn spiżerija li tinsab f'Ruma għal prezz ta' 14.90 euro. B'Malta qed bih dan l-istess prodott għal 35.80 euro. Kumment ieħor jindika li hemm nies li jitilgħu regolarment sqallija biex jixtru l-mediċini għax meta tikkunsidra l-ispejjeż tal-vapur u ġurnata fi sqallija xorta waħda jiffrankaw. Dan fil-waqt li oħrajn insistew li din hi xi ħaġa tal-missija kif dan hu bżonn u mhux xi kapriċċ, fil-waqt li fakru li l-pagi f'pajjiżna baqgħu baxxi ferm.